Minkejja li l-Partit Soċjalista ilu fil-gvern għal dawn l-aħħar 6 snin, il-ħaddiema tal-Air Malta għadhom fl-inċertezza u min-naħa l-oħra l-Partit Nazzjonalista jinsab f'kuntatt mal-ħaddiema tant li qed jindirizza t-tħassib tagħhom. Dan qalu l-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista l-ħidma fil-partit u kellim tal-Oppożizzjoni għat-Turiżmu Robert Arrigo waqt li kien mistieden fil-programm Net Live fuq Net Television fejn tratta l-problemi li qed jiffaċċjaw il-ħaddiema tal-Air Malta. Nixtiequ li nkunu informati, mhux għax aħna rridu nkunu informati għax għandi l-informazzjoni, imma l-ħaddiema għal-futur anke tal-industrija għax l-Air Malta dejjem hija importanti, aħna nħobbuha l-Air Malta minn dejjem. U il-kritika tmur għand fuq il-Ministru. L-intervista saret fid-dawl ta' mixja simbolika li għatta ħaddiema għamlu fil-jiem li għaddew sa' qudiem Kastilja biex jipprotestaw għal tibdil fil-rosters tagħhom li qed jgħidu li se jsiru kontra l-ftehim iffirmat mal-union li tirrappreżenthom. Dwar dan Robert Arrigo konferma li rosters ġodda mistennija jibdew minn tmiem il-ġimgħa li ġej u li fil-fatt jiksru l-ftehim li jaċċettaw il-ħaddiema. Fl-aħħar jiem il-Ministru Konrad Mizzi der diversi drabi jiftaħar biċ-ċifri finanzjarji tal-Linja Nazzjonali tal-Ajru b'tant pompa lejlet l-elezzjonijiet tal-25 ta' Mejju li ġej u fuq l-adba tal-ġlida għal-leadership laburista biex jieħu post il-Prim Ministru Joseph Muscat. Iżda Robert Arrigo ċara li minkejja li l-Gvern jgħid li qegħdin fl-aqwa żmien il-kontijiet finanzjarji li ħarġu mhumiex xogħol Konrad Mizzi. Dawn l-accounts biex niftehmu kienu minn March minn 1st of April 17 għal end of March 18. Meta Konrad Mizzi pratikament ma kienx responsabbli għal dil-qada għaliex aħna fis-settur tagħna inti tippjana sena mill-qudiem. Allura kif jgħid il-Malti qed jiftaħar brix ħaddieħor. Il-kellim tal-Oppożizzjoni għat-Turiżmu qal li l-Partit Nazzjonalista jaqbel li l-Air Malta tespandi u tnaqqas it-telf tagħha. Tantu hekk li sa mill-aħħar leġislatura tiegħu Gvern Nazzjonalista kien beda proċess immirat lejn l-isfidi finanzjarji tal-kumpanija. Minnaħa l-oħra l-Gvern ta' Muscat għażel li joħloq żewġ kumpaniji biex l-Air Malta titnaddaf mit-telf finanzjarju tagħha fejn aktarx naraw qatt sinifikattiv ta' ħaddiema barranin banqas pagi. Mhux tabxejn li t-telf tal-kumpanija jitnaqqas, spjega Arrigo, fil-waqt li esprima s-solidarjetà tiegħu u tal-Partit Nazzjonalista mal-ħaddiema u l-familji tagħhom u sostna li l-pajjiż kollu qed jistenna tweġibiet minn Konrad Mizzi ħalli kulħadd ikollu l-istampa ċara tas-sitwazzjoni ta' kumpanija li fuq kollox hi tal-poplu Malti u kollu.